Ġieli provajt inbidel imma żammejta biss għal ftit jiem jew għal xi ftit ġimgħat? Normalment tiġri għal diversi raġunijiet. Number one, staqsilek innifsek. Qabel ma tibda xi programm ta' eżerċizzju jew anke xi stil ġdid ta' ikel fuq parir ta' nutritionist jew tat-tabib tiegħek, inti timmaġinak illi dak l-istil ħażżommu għat-tul ta' żmien? Għax jekk li tkellem mill-ewwel, għajdlu jew għajdilha isma' dika ma tantx toġobni, dika m'għandix ċans insajjara ħafna, eċetera, eċetera. Jew dak l-istil ta' exercise ngħidu aħna ġo pixxina jiena ma tantx naħseb illi ħanieħu gost nagħmilha fit-tul ta' żmien. Mela number one ara li dak li bdejt huwa xi ħaġa li tista' żżomm. Hija pjuttost ovvja però ħafna nies din ma jagħmluhiex. It-tieni net, inti fejn beħsibek illi tasal? Tixtieq illi teċċivja xi ħaġa fi ftit jiem, fi ftit ġimgħat, jew anzi għandek bżonn it-tul ta' żmien. U tgħidli kieku nista' nagħżel, neċċivja kollox fi ftit jiem. Però jista' jkun li dik l-ambizzjoni ma tkunx realistika, allura inti meta mbagħad jibdew għaddejn il-jiem tgħid, ara, basta xtaqt illi f'xahar ninbidel, ma tantx għadni għamilt progress. Mela raġuni numru 2 jista' jkun illi dak it-target tiegħek ma tantx kien realistiku. Tajjeb, raġuni numru 3 tkun illi m'għandek support. F'liema sens? Hemm min jgħidli pereżempju tal-familja ma tantx jgħinuni, però jekk mhux qed jgħinuk tal-familja, jekk mhux qed jappoġġjawk, jew anzi forsi anke jmaqdruk, fittex l-għajnuna minn nies li qegħdin fl-istess ilma tiegħek. Kif? Meta tmur daw il-ħafna postijiet li anke għandna f'pajjiżna, dawn il-clubs, dawn l-studios, inti ħad tiltaqa' ma' nies illi bħalek jixtiequ illi jinbidlu. U bl-għajnuna ta' xulxin, bis-sapport ta' xulxin, illi anke titkellmu ftit qabel it-training wara training, illi tgħidu kelma, u dal-affarijiet ħassibu s-sapport xulxin. Tistennewx li s-sapport jaqa' mis-sema, is-sapport fitxu inti stess. Liema sapport professjonali ħajjejnek. Jekk huwa rigward exercise naturalment, fittex coach li huwa kwalifikat. Jekk huwa dwar ikel, fittex nutritionist li hija kwalifikata. Mhux persuna illi saret nutritionist tajjeb billi qrat ftit 4 artikli fuq l-internet imma persuna li hija kwalifikata. U l-istess bħala coach, mhux persuna xilu jmur il-ġim xarej f'daqqa waħda jista' jgħallmek l-exercises kollha kif tagħmilhom fi kwalunkwe ċirkostanza, fitxu coaches illi huma kwalifikati. Ukoll importanti ħafna ir-raba' pilastru, nażżar dan ngħid l-iktar pilastru importanti. Dak li qed nagħmel qed itini riżultat, qed nara xi bidla, qed inħossni tajjeb bih, għax jekk le wasal iż-żmien illi nipprova xi ħaġa differenti. Ħu azzjoni tibqax taqra u tara bħal daw il-videos biss, imma qara x'tallimt minnhom u għamel xi ħaġa bihom.